Nokolla minkom li għandkom għalbkom iqtates dinja sezzjoni dedikata li iqtates. Ullum għandna razza partikolari li hija xi ftit rari ġewwa pajjiżna. Qed nirreferi għar-razza Devon Rex. Mejn għal il-lessons meet li joġobha tkun magħna għal din is-sezzjoni u fatti tippreparaw wkoll din is-sezzjoni u għandna magħna lil Antoine Joseph Healy u ġabinna wkoll din il-qattusa li hija tar-razza Devon Rex. Ovvjament kif qed taraw hawnhekk ħankollna aktar informazzjoni matul din is-sezzjoni dwar din it-tip ta' razza. Grazzi ħafna li qiegħed magħna Antoine u nixtieq tgħidilna qabel nibdew xi jisimha din il-qattusa. Din il-qattusa jisimha Junja. Junja, tajjeb, u ħanitkellmu dwar Junja dwar din ir-razza partikolari. Ellison, rigward ir-razza x'tgħidilna, ma tantx isibuha fil-pajjiż tagħna hux hekk nasabija. Mhux daqstant. Mhux daqstant, tajjeb. Forsi ftit interess hija razza ġdida. Devon Rex huma qtates intelligenti ħafna. Oriġinaw f'Ingilterra. Huma kif qed taraw huma qtates bi pil imġiet relativament baxx u soft. Huma spiss assoċjati ma' qtates hypoallergeniċi imma mhuwiex il-fatt. Il-Devon Rex kien skopritu waħda Beryl Cox f'Devonshire l-Ingilterra fin-1960. Meta kien hemm qattusa ta' barra li kienet qiegħda tuħsieb li kellha litter ta' kittens u kien hemm innota dan il-kitten partikolari bil-pil imġiet li semmitu anka Curly. Curly. Id-Devins kienu ħasbu li għandhom biex jaqsmu anka mal-Cornish Rex imma minn testijiet li għamlu ma jidhirx li dan huwa minnu. Iqtates għandhom tliet tipi ta' pil differenti. Għandhom id-downhair li huwa il-pil li jipproteġi is-ħana tagħhom. Għandhom longhair il-pil tan-nofs u l-guardhair. Id-Devon Rex f'dan il-każ huma partikolari għax għandhom nuqqas tal-guardhair. Dawn iqtates huma ta' daqs medju. Huma iqtates li huma jafuhom bħala pixie cats u alien cats għad-dera partikolari tagħhom. Għandhom widnejn kbar kif qed taraw kemm attont għajnejn kbar, rashom wiesa, imnieħer kemm imdawwar, mustaċċi mdawrin li taħsibhom li m'għandhomx mustaċċi. Għandhom swaba kbar u saqajn robusti sodi li għajnuhom anke meta jaqbżu fit-tul. Huma qtates li jħobbu ħafna l-attenzjoni, huma jħobbu ħafna l-bniedem, li jgħidulhom li qishom il-klieb, karattru ta' klieb tant kemm huma lejali lejn il-bniedem jew l-owner tagħhom. Veru Antoine din? Naqbel perfettament fil-fatt ħafna drabi isibuhom bħala monkey in a cat suit. Anka, jekk sakemm hekk tosservaw, sakemm qiegħda fuq it tiġġebbet l-hemm u law u tarex madwarha tosserva. Jiġri kieku kelli nitlaqa' ma nsibuhiex bħalis. Huma mqajbin, ħobu jitilgħu f'loli ħafna. Ħafna. Isibhom anke fil-Londri Baskin. Fil-fatt konna qegħdin niddiskutu qabel il-programm ukoll. Jekk ħalli gwarda roba miftuħa. Iva. Għajt li b'xi mod titħoġġa gwarda roba u dirna xi laħsib l-iktar rokna li hija stramba fil-gwarda roba. Jiġi, ma tistax tafda f'daw l-affarijiet. Ġili, għamlet jilek ġifiri. Iva, kull-jum kważi. Fil-fatt irid noqgħod attenti għal regola qabel naqlu la gwarda roba nfittex qattusa. Huma mqarbin u jħobbu jiskopru. Ħafna, ħafna. Anka pereżempju, jekk tisma' n-nies qiegħda wara t-tieqa u tisma' n-nies għaddejjin mit-triq jew tisma' il-ħsejjes, tmur ħadd tittawwal. Naqra rih tara pjanta tiċċaqlaq, tmur ħadd tara x'inhu huma qtates, isu għandih kelb tal-assa kważi kważi imma qattusa. Inti għandek il-klieb ukoll. Ekku. Jixfuhom, bħala kif tista' tqabbilhom ma' xulxin għax intom qed iddejdu li jixfu lill-klieb ukoll bħala karattru. Iva, fil-fatt ma tantx insib differenza ħlief mid-daqs, jiġifieri ma tantx insib differenza u forsi waħda mir-raġunijiet li waslitni anke biex nagħżel din ir-razza kienet għad sempliċi raġuni li jiena nħobb ħafna l-klieb, għandi l-klieb u xtaqt xi ħaġa li huwa li tista' tgħix ukoll mal-klieb jiġifieri u fatt adatta ruħha tajjeb ħafna. Tiġri warajk l net ma li tajti lajt li se tiġi mhix qed tibda qattusa mgerxa jew riservata, ġbiet su għandek kelb tajti law tiġi. U hekk anke
Ija differenti naħseb minn ta' tes oħra għax kapaċi tikkomunika miegħek. Jiġifieri pereżempju, jekk tħares li darbtejn jew hemm in-nies u qed nitkellmu fuqha, għajt li tiġi ħdejsa għajk u toqgħod tinqalblek uċ-ċar fuq. Xi ħaġa li jagħmilha normalment kelb, jiġifieri, minn dak it-tip. Tħobb il-kumpanija pereżempju jekk qiegħed fuq il-laptop, għajt li se tinta f'ħdejja u toqgħod hemmhekk iżżomm lill-kumpanija, jekk qomt tiġi warajja. Naħseb pet ideali għal min ikun jixtieq kelb imma ma jkunx jista' jkollu l-commitment ta' kelb. Interessanti, eżattament, ideali. Huma jkunu fejn ikunu ħajġu ħaf companion ħafna ġibieri. Ideali veru, forsi telespettaturi li qegħdin jisimgħuna bħalissa jkunu bixxew għal jiġibu pet, tajjeb m'għandhom xin forsi għal kelb, tajjeb għaliex toħorġu kuljum, forsi m'għandhomx dak il-ħin, imma jistgħu jġibu din ir-razza, David Rex, tajjeb, u jisgħu għandhom kelb imma qattuża. Kieku kelli nitlaqa ġbiri u sprobab ma nitlaqix ovvjament għax l-istudio huwa kbir. Imma kieku kelli nitlaqa tosserva madwarna u aktar x'qod tinqalek quddiemna, ħaġa li jagħmluha l-klib normalment. Eżattament, enerġetika ħafna. Enerġetika mezz. Enerġetika, tidher li enerġetika. Filli tara, filli ma tarajx, rajt xi ħaġa tiġri u tkuni jiġifieri tarax titilgħu tlieta tlieta, tinżlu l-istess, eħew tittoqgħod attent, jiġri waħda mill-iktar affarijiet li noqgħod attent huwa li ma nħallix twieqi jew bibien li huma perikolużi miftuħin għax tiżgiċha ma tindunax ġifieri. Tajb, mal-klib, kif marret fil-bidu? Biex nkun sejf, jiena pers li anka hija qattusa kemm xejn żgħira ma nafdajiex waħedha mal-klib, però tmur tajjeb ħafna, jiġifieri. Mhix dak it-tip ta' qattusa li ħa toqgħod pereżempju tgerger jew tirrabja. Jiġifieri hekk once li tara li hu kelb friendly, tmur ħdejh, normali, torqod ħdejh, dak it-tip. Tmur tajjeb ħafna, però ovvjament għas-safety ma nafdawhomx waħedhom flimkien xorta waħda. Tajjeb ħafna. Ġifieri mill-ewwel ma kellix problema meta ġibta peress li kellek il-klib li tidra l-ambjent ukoll l-ambjent tal-klib. Għalkemm nemmen li adattaw dejjem noqgħod attent issa bħalissa ta' żminijiet speċjalment tkun xifti tal-kes hawnhekk li tipprovdila spazju fejn tista' tkun rasħana. Għax anka ħabba l-pil tagħhom u hekk hemm jista' jkun tipprova tipprovdi l-ambjent li tkun rasħana. Għalkemm huma intelligenti ħafna li anka jafu jsibu l-post ta' ħajjithom. Bla dubju ta' xejn u l-iktar postijiet strambi, eżatt fil-klib. Ħajjiġu jew as-ħana tiegħek, jew kif qed jgħidu għandu l-klib ħajjitkellmu mal-klib. Le, eżatt. Int kważi tagħmilha biex serraħ il-kuxjenza li qed tilha post sejf. U jieklu hemm mhux ħażin bħala qtates, interessanti ġifieri. Ġifieri għalkemm hija mhix qattusa kbira, ġifieri tiekol. Tiekol iva. Iva, tiekol mhux ħażin ġifieri. Tajjeb ħafna. Rigward grooming. Rigward grooming, imi xaqattusa li trid ħafna xogħol, jiena naħsilha, issu darba f'xahar naħsilha, u mbagħad nħossib li nibbraxxjala l-pil. Però ma twaqqax ħafna pil, però twaqqa', ġifieri ma tistax tgħid, ġifieri kif qalet Alison, hawn ħafna li għandhom l-idea li din qattusa tajba għal min ibagħti blażma. Tista' tkun tajba, imma mhux bil-forsi, ġifieri mhijiex qattusa li ma twaqqa' xejn bħal l-Sphinx pereżempju jew hekk. Ġifieri xorta għandha bżonn jiġri naqra grooming brushing u hekk, ma hija faċli ħafna. Eżatt, bħala maintenance huwa low maintenance ħafna u xejn. Inti dejjem ħatara li widnihom not fajnhom dejjem taqtalhom id-dwiefer. Peress li għandhom anke widnihom esposti ħafna u hekk titqgħod attent. U xi ħaġa oħra li titqgħod attent u m'għandhom il-mustaċċi l-whiskers huma żgħar ħafna, allura meta tiggrumjat speċjalment wiċċa, titqgħod attent biex ma taffiġhomlhomx. Tajb ħafna. Lajnejn jitħamġu jew ma tantx? Jitħamġu naqra. Jitħamġu naqra. Sew lajnej u anke l-widnej jitħamġu naqra jista' jkun għax qegħdin esposti ħafna. Widnej huma kbar miftuħin u għajnej għall-istess. Allura noqgħod attent kemm jista' jkun regolarment innaddafhomla. Tajjeb, għandek tates oħrajn barra din? Iva. Kif tmur magħhom? Le, tmur tajjeb. Għalli forsi razza differenti. Tmur tajjeb ħafna ma' tates oħra, però ninnota li għalkemm tmur tajjeb ma' tates oħra, dejjem twittex il-kumpaniju magħna. Jiġifieri jekk tates l-oħra l-oħrajn qegħdin f'kantuniera u jinqiegħtaw, ħadd preferi lili ma' tates l-oħra. Ġifieri verament isa il-mutaċiġ bħala kelb, mhux tal-kelb. Tal-kelb taġixxi eżattament. Il-fatt li kif qed taraw wkoll ħin kollu tħares, inquisitif ħafna tosserva. Jiena ngħid ta' soħrajn qatt ma naf li
għatlu dubbina, per eżempju, di ma l-letara dubbina, tibqa tħares leja, sa' kem jirnexxila. Sa' kem toqtola ta' bada. Inkredibli. U Kamila, għandek issa? Issa ħata laq sentej. Ħata laq sentej. Din tajb najtu kol li din il-qattusa kienet rebħet ukoll il-Princess Feline Awards. U konna sifirna, konna morna show bija ġewwa Żanika l-Italja. U kienet marret tajjeb ukoll. Li qattusa li l-breeder tagħha huwa Taljan, ġifieri, u ddeċidejt li naddotta lila, nixtri lila, għal sempliċi raġuni li wara li kien hemm speċi diskussjonijiet mal-klabb u hekk rajna li mhix qattusa komuni għal Malta u wkoll iffittjat tajjeb ħafna mal-bżonnijiet tiegħi, ġifieri u mal-istil ta' ħajja li ngħix. Ħajjeb ħafna. Forsi għalli sinti dizzit xi ħaġa oħra dwar il-breed? Nixtieq jintaqa' ma' Antwan u jsaqsih iktar dwar din il-breed partikolari u jiltaqa' ma' din il-qattusa sabiħa u kif tarawha l-ħin kollu alert. Ħajkun hemm il-ketchow limis bħalissa l-klabb qed jippreppara l-ketchow limis li ħassir fit-19 u fl-20 ta' Diċembru, is-Sibtu l-Ħadd f'Denny's Shopping Complex. Antwan ħajkun hemm ukoll flimkien ma' eżebituri oħra kemm lokali u kemm kif ukoll barranin. Ħajkun hemm il-ġurija minn Russja u minn Poland. Hemmhekk join the club. Kulħadd jista' jisaqsi jintegra mal-pezz tagħna tkun esibizzjoni sabiħa ħafna. Fejn tista' titgħallem hija xi ħaġa għal kull membru tal-familja. Tkun b'xejn, tħul b'xejn. U sassir fejn? Denny's Shopping Complex. Tajjeb, għassir ġew il-Hamrun. Il-Hamrun, is-sibt li tkun minn nofsinhar sas-7, il-ħadd li tkun mill-10 sas-6. Dak iż-żminijiet huwa żmien fejn kulħadd jagħmel naqra jibda jaħseb sew fil-Christmas shopping. Eżattament. Allura jkun sabiħ ukoll li tara naqra u jkollok il-knowledge dwar daw il-qtat skont taf kif issir xogħol. Eżattament, iva, eżattament. It-telespettaturi dak kollha minnkom li tħobbu ta' dis kif qed tgħid tajjeb Elisin tistgħu żżuru dawn il-jumej, jiġifieri din il-Wirja Internazzjonali, tiltaqgħu mal-eżebituri bħal Antwan li se jkun hemm hemmhekk, jekk forsi oġbitkom din it-tip ta' breed, tip ta' razza, minn Devin Rex tkun tistgħu issaqsu lil Antwan ukoll ikun hemm eżebituri oħrajn fejn tistgħu issaqsuhom tiksbu aktar informazzjoni mbagħad forsi tiddeċiedu li ma l-aħjar razza ta' tates għalikom, jekk intom biħsibkom iġibu pet pala attus pala pet ġewwa id-dar ta'kom. Ovvjament tkun interessanti ħafna taraw kif issir Wirja Internazzjonali, kun hemm il-judges barranin kif semmit tajjeb Elisin ukoll, u taraw eżattament spettaklu ta' tates għax dawn wara kollox huwa beauty contest u xejn, jiġifieri tates ikunu verament preparati tajjeb ħafna u fl-aħjar mod possibbli li tagħhom. Għaliex wieħed dan huwa beauty contest u mbagħad jintgħażel li sbaħ qattus jew qattusa f'din il-Wirja Internazzjonali. Ġieli ħadd semm inti fil-Wirja Internazzjonali. Tkun esperjenza sabiħa għaliex tiltaqa' ma' nies differenti u tieħu gost tara ir-reazzjoni ta' nies differenti fuq taqtes differenti. Jiġifieri ħafna minnha mdorrin subtip wieħed qattus tradizzjonali domestiket. Imma meta tibda tara familji li qed jaraw taqtes differenti tieħu gost tara r-reazzjoni tagħhom. U dik hija ħaġa interessanti ta' ħafna. Ksepp anke żżid jiġifieri l-kuxjenza lejn dawn l-annimali. Anke meta tkun qed titkellem mal-owner u jista' jagħtik l-esperjenza tiegħu tal-karattru tal-qattus tiegħu. Iktar minn mill-owner ma jista' jgħidlek ħadd l-esperjenza tal-karattru. Eżattament. Dak li jkun forsi jagħmel riċerka, imma jekk issaqsi sit u xejn. L-esperjenza tiegħu hija l-aħjar ħaġa li jista' jagħtik. Nixtieq nżid kif għad l-ewwel għalkemm ma nikun mhumiex taħt tagħtis hypoallergeniki. Però dak li jkun jista' jara hekk huwiex allerġiku meta jmisma daw it-tip ta' tagħtis għax inti għandek allerġiji tipi differenti. U forsi dak li jkun ma jġibx qattus għax xejn li kien allerġiku għalih. Tista' tara u tkun
għalf tittarħima dal-qattus u tkun taf jekk inti xed tirreaġixxi għalih biex tara li ma tip ta' qattus huwa adattat għalik. Peress li mhux qattus komuni li jsessib kulhom kien, tajjeb li jekk dak li jkun jagħmel anke l-ħsieb ikun nexxulu jara qattus reali u anke forsi ra kif tirreaġixxi saħħtu għalih biex ngħidlek. Qed tifhem allura tajjeb li dejja tajba li jattendi dawn it-tip ta' shows biex jara l-verità x'kultant l-istampi mhux dejjem juruna l-verità. Eżattament. Għalkemm hija qattusa enerġetika kif qegħdin naraw, però meta l-aħħar ħaġa qabel nagħlqu, meta inti toħodha għall-wirja internazzjonali tajjeb jew wirja wirid bħal dawn. Meta tilħaq quddiem il-ġudge, kif toqgħod? Toqgħod tajjeb? Għax jiena nemmen li mbagħad itidra, itidra u speċjalment meta qattus ma jkunx fl-ambjent tiegħu jagħmel inqas arja kif qed hawnhekk dar ma tantx ħadd toqgħod hekk kieku. Allura eħe, jiġifieri nixtieq nippreżenta quddiem il-ġudge bla problemi ta' xejn. Grazzi ħafna lill-Elisin, grazzi wkoll lill-Antwan li kien magħna din il-qattuża verament meraviljuża, Junja, mir-razza Devin Rex. U għall-aktar informazzjoni jistgħu żżuru ovvjament il-wirjiet internazzjonali fejn tistgħu tiltaqgħu ma' Antwan, ikun hemm esibituri oħrajn u staqsu informazzjoni dwar razzis differenti ta' qtates. Minn hawnhekk wasal biex nagħlaq programm ieħor Madagaskar id-dinja tal-annimali, nispera li kien programm interessanti, sibtu sezzjoni favorita tagħkom u ovvjament għall-aktar kummenti tistgħu titlu fuq il-Facebook page tagħna. Madagaskar id-dinja tal-annimali tagħmlu l-kummenti hemmhekk tistgħu taraw ir-ritratti hemm ukoll il-videos ukoll għamlulna like. Minn hawnhekk jien nagħmel appuntament magħkom għal nhar is-Sibt li ġej dejjem fis-sitta u nofs ta' wara nofsinhar għal programm ieħor infakkarkom li repetizzjonijiet isiru għada il-Ħadd fl-10 ta' filgħodu kif ukoll l-erba' fl-10 u nofs ta' filgħaxija. Grazzi lill-isponsors, grazzi wkoll id-direzzjoni u minn hawnhekk nixtieqilkom kumplament ta' serata tajba. Dan il-programm ġimtella minn Mika Bliss Persians u Pet Nutrition Limited, blajnuna ta' Smart City Malta.